Żewġ terġiel ta' 70 u 91 sena huma l-aħħar vittmi tal-COVID-19 f'Malta kif issa l-ammont ta' mwiet kaġun tal-virus f'pajjiżna tela għal 415. Iż-żewġ vittmi kienu jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei. Bejn il-ġimgħa u s-sibt instabu 15 il-każ ġdid pożittiv biex issa t-total ta' każijiet attivi huwa dak ta' 270 każ. Aħbar pożittiva hi li fl-aħħar sigħat fiqu 74 persuna mill-virus. Il-total ta' każijiet mill-mindu faqqet il-pandemija f'Malta issuwa dak ta' 30,307 fil-waqt li fiqu total ta' 29,622. Fl-aħħar sigħat saru 1,781 swab test fil-waqt li sa' issa 107,038 persuna huma mlaqma biż-żewġ dożi tal-vaċċin. Sa dan it-tant waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ta' kull ġimgħa li matula tagħti l-aġġornament dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija, il-professur Charmaine Gauci kompli tappella biex kulħadd jibqa' jżomm mal-miżuri ta' mitigazzjoni li hemm fis-seħħ. Hija qalet li huma dawn il-miżuri flimkien mal-vaċċin li qed jgħinu biex pajjiżna inaqqas il-każijiet ta' infezzjoni.